L-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini qalet li xjentifikament il-vaċċin għal COVID-19 tal-AstraZeneca hu sigur u effettiv filwaqt li jista' jkompli jintuża mill-membri stati tal-Unjoni Ewropea. Dan intqal il-ħamis u nofsinhar mid-Direttur Eżekuttiv ta' din l-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea, Emer Cook. Hija qalet kif it-tilqim importanti fil-ġlieda kontra l-pandemija u fakret li l-benefiċċju tal-vaċċin jisboq kull effett ieħor li jista' jwasslek f'qiegħ ta' sodda fl-isptar. The committee has come to a clear scientific conclusion. This is a safe and effective vaccine. Its benefits in protecting people from COVID-19 with the associated risks of death and hospitalization outweigh the possible risks. Id-Direttur tal-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini qalet kif ma nstabet l-ebda rabta bejn il-każijiet ta' trombożi u t-tilqima tal-AstraZeneca, iżda sa issa qatt m'hemmx evidenza konkreta li tassigura li m'hemmx rabta. Qalet kif din il-konklużjoni li l-vaċċin tal-AstraZeneca hu sigur waslet wara analiżi xjentifika tal-esperti fosthom fuq awtopsi. L-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini qalet l-importanti li l-pajjiżi jsegwu l-effetti li jħalli l-vaċċin fuq in-nies. Qalet li se jkomplu jsiru iżjed investigazzjonijiet sabiex jaraw minn fejn qed joriġinaw dawn il-każijiet ta' trombożi. Dawn il-konklużjonijiet tal-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini ġew wara li xi pajjiżi madwar l-Unjoni Ewropea issospendew l-użu ta' din it-tilqima. Cook qalet kif ingħataw iżjed minn 7 miljun doża tal-vaċċin tal-AstraZeneca f'pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u 11 miljun doża fir-Renju Unit. Intqal ukoll kif din l-Aġenzija taħdem mill-qrib mal-Aġenzija tas-Saħħa tar-Renju Unit. Matul il-jum tal-ħamis l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa appellat lil pajjiżi kollha madwar id-dinja sabiex tkompli tlaqqa min-nies bit-tilqima tal-AstraZeneca.